kulħadd jirrabja. Żgur kulħadd jirrabja. Allura mhix xi ħaġa ħażina r-rabja. Le, mhix xi ħaġa ħażina, hija reazzjoni naturali li tista' tkun ħażin hija x'tagħmel bir-rabja. Jekk inti bir-rabja ħadd infexx fi kliem li joffendi jew iweġġa' jew f'imġieba li ħadd weġġa', hemmhekk imbagħad tkun xi ħaġa ħażina. Jiġifieri iswa għandna dan-l-istint aħna illi f'ċertu mumenti iġaħalek tirrabja. Mela dan-l-istint qiegħed hemm għal xi ħaġa. Qiegħed hemm għal xi ħaġa u issir dik il-ħaġa li ngħidula adrenaline rush li inti iġġelek tikkumbatti f'dik is-sitwazzjoni. U din tista' tiġri f'sitwazzjoni anke mhux tar-rabja, jekk inti tiġilek xi disgrazzja, taf inti ħa tirreaġixxi b'mod illi tagħmel tfittex li tara se tagħmel biex tirranġa s-sitwazzjoni u mbagħad wara tajt ma tofin kif għamilt. Issa ġiet nisaħħat barra mhux naturali. Jiġifieri ir-rabja u anke din l-adrenalina qiegħda fina biex niddefendu lil nfusna. Mela meta xi ħadd jagħmilli ħsara jew jipprova jagħmilli ħsara, jiena b'mod mill-aktar naturali nirrabja. Nirrabja, ekku. U dina kultant tajjeb li tirrabja. Jiġifieri tajjeb li tirrabja. Tajjeb li tirrabja fis-sens li ma toqgħodx hemmhekk taċċetta kollox id-deni kollu li xi ħadd jista' jagħmilek. Inti fil-ħajja trid tirreaġixxi għax trid tiddefendi lilek innifsek ukoll. Ġifieri imma mbagħad skont kif ħadd tagħmel imbagħad, skont kif ħadd manifesta jew tirreaġixxi għal dik il-ħaġa li xi ħadd ikun għamellek biex iweġġak. Hekk qed nifhmek sewwa qed nitkellem ma' Liża għaliex Liża hija psikologa, allura iktar tista' tgħinna biex nifhmu dawn l-affarijiet. Hekk qed nifhmek sewwa ir-rabja hija importanti f'ħajti għax tgħinni niddefendi lil innifsi u allura jien ma nħallix il-min jagħmel li ħsara. Iva. Sa ċertu punt. Sakemm ir-rabja bħal kull ħaġa oħra tkun taħt il-kontroll. Mhux veru. Jiġifieri imbagħad meta taqbes il-kontroll. U xi kultant ir-rabja hija issa biex ngħidlek l-antiporta tal-weġa'. Hija dik il-ħaġa li warajja tkun mistura l-weġa'. Jiġifieri xi kultant aħna l-ewwel reazzjoni tkun waħda tar-rabja. Imma fil-verità għax inkunu mweġġajn. Għax inti meta tgħid li inti mweġġa, isek qed tesponi qed toħroġ il-vulnerabilità tiegħek. Qed tifhem? Ejja nieħdu l-każ li xi ħadd tagħmilli ħsara. Ejja nieħdu l-każ xi ħadd tagħmilli ħsara kbira lili, weġġani ħafna. Jien irrabja. U qed ngħidu li mnalla nirrabja ħalli il-min għamilli l-ħsara inżommu l-bot minni. Ma nħallihx jibqa' jagħmel ħsara, kieku ma nirrabjax ma nagħmilx hekk. Issa jista' jkun li anke din ir-rabja ma r-rabja bħala sentiment dejjem. Bħala sentiment, din ir-rabja u għax hemm il-weġa' magħha tista' tiġġalni jew timbuttani biex ma narax sabiħ il dak li jagħmel l-ħsara u nobodu. Meta inti jkollok il-weġa' inti għandek għażla xi ħadd tagħmellek xi ħaġa ħażina, aħna qed ngħidu importanti li tħoss ikollok dik ir-reazzjoni ġo fik. Li inti taraf isma' dan li qed jagħmilli huwa ħażin u qed iweġġani. Mela jiena din is-sitwazzjoni rrid inwaqqafha għax jekk aħna ħankomplu jiena ngħid u iva dan naħfirlu nħalliha ninsija. Imma mbagħad jekk jiġri hekk u nibqa' f'dik il-pożizzjoni mhix qed nagħmel ġid li l-nifsi. Fil-fatt din nixtieq li nispjegaw għax fil-Vanġelu jgħidilna li sa naqraw. Jgħidilna ħobbu lill-edewwa tagħkom u aħfru lil min jagħmilkom il-ħsara. Issa jew ħaniddefendi lil innifsi. Jew sa naħfer tista' tispjega li di. Meta aħna niddefendu lilna nfusna u meta ngħidu li naħfru li tfisserija li jiena nieħu deċiżjoni b'moħħi u b'qalbi li ngħid isma' jiena naraf li dan li qed jagħmel li huwa ħażin, ħanagħmel minn kollox biex is-sitwazzjoni inwaqqafha jew inbiddilha anke jekk hemm bżonn noħroġ minn ċerta sitwazzjonijiet jew nitkellem jew insib lajnuna biex niddilja magħha. Pero jiena ma rridx li ngħix b'dik ir-rabja ġewwa fija li nħallija tikolni minn ġewwa. Jiena rrid naraf li dak li jkun żbalja frott id-djufija umana u li ngħid isma' jiena ma rridx impatti, jiena ma rridx ngħix taħt din is-sħaba ta' din is-sitwazzjoni li ġrat u isni dejjem inħalli lilha tmexxini. Jiġifieri il-maħfra tagħmel sens psikoloġikament. Il-maħfra tagħmel ħafna sens. L-importanti illi kif qed ngħidu nagħtu lil nfusna dik il-libertà li aħna ngħidu sma' din ġrat imma jiena sandi ħajti qudiemi u rrid nagħżel il-ħajja. Permetti li naqra x'hemm min jgħid illi qabel impattijielu
Jiġifieri nagħmel l-ħsara li jagħmel lili, jiena ma nistrieħx. Inti liberu li tażelek. Imma veru, ver. Imma jiena naħseb li ma tgħix fil-libertà. Jiġifieri isek dejjem ħatgħix b'din il-mibeda ġewwa fik, inti ħadd tkun tħalli dik is-sitwazzjoni li għamillek tikmandalek il-bqija ta' ħajtek. Issa, jiġifieri mhux kulħadd tiġi faċli li jaffer hija xi ħaġa diffiċli u hija deċiżjoni li inti trid tieħu u hija deċiżjoni li ma toħodix darba f'ħajtek, trid toħodha kuljum. Meta inti tara dak il-bniedem tgħid isma' jiena niftakar kemm batejt meta għamilli hekk u hekk, imma jiena m'iniex se ngħix b'dawn is-sentimenti ta' mibeda lejh, issa din ġrat, iddiljajt magħha, għarraft il-ħażin li għamilli. Neħħejt il-periklu tal-ħażin minni. Neħħejt il-periklu u ngħix fil-paċi. U nista' ngħix fil-paċi. Jiġifieri allura anke mill-punto di vista psikoloġiku, meta jiena naħfer, inkun qed nagħmel ġejt lil innifsi. Jiġifieri mhux sempliċiment mhux qed nagħmel ħsara lil ħadd ieħor għax ma mpattilux. Ekku, imma nkun qed nagħmel ġejt lil innifsi meta jiena naħfer. Issa hija ta' ġid li rridu ngħidu wkoll għax forsi jkun hemm anke min qed isegwina li jgħid isma' ma jiena għaddejt minn ħafna tbatija u ħafna weġat li kienu kbar u sitwazzjonijiet gravi ħafna. M'intix bniedem ħażin jekk inti ma tasalx li taħfer sitwazzjoni jew ċirkustanza gravi ħafna. M'intix bniedem ħażin għaliex hija xi ħaġa li tirrekjedi li inti dik il-weġġa taħdem fuqha. Proċess. Huwa proċess twil, proċess ħieħ u ma tiġix awtomatika. Jiġifieri laqqas għandi nippretendi li xi ħadd tagħmilli ħsara kbira. U dak il-ħin stess. Tittini ċans. Tittini ċans li jiena nipproċessa dak li għaddejt minnu. Aħna l-itfal meta jiġġieldu ngħidulhom issa għamlu paċi u komplu jilagħbu flimkien u bil-fom jagħmlu paċi u komplu jilagħbu flimkien. Imma l-ħajja mhix hekk hux vera. Forsi tfal jaslu biex jagħmluha, imma l-kbar li jaħsbu iktar iridu aktar ħin biex jagħmluha. U li ġeneralment ma jkunx illi inti ħadd li l-ġugarel tiegħi. Però almenu serraħt li rasi illi dak il-kliem li qed jgħid Ġesu ħobbu lill-edewa tagħkom u jitolbu għal min jippersegwi tagħkom u aħfru mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn. Xi ħaġa li fil-limiti tal-bniedem, anzi fil-limiti tal-psikoloġija umana tista' ssir u meta ssir tagħmel l-ewwel neġġid lill-bniedem stess u lil dawk ta' madwar. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U lil min ikun irid itellak il-qorti u joħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd tiġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u għobot lil għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom, ħobbu lill-edowa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smawiet. Għax hu jtalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħiżina u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet.